Mit-tnejn il-Maltin se jibdew igawdu mill-irħas prezz tal-gass fl-aħħar 5 snin. Dan meta jerġa' jidħol fis-seħħ roħs ieħor li se jara ċilindru tal-gass jinżel għal 14.50 € minn 15 €. Fis-qarrija tal-Gvern intqal li dan ir-roħs se jibqa' stabbli fuq medda ta' diversi xhur bħala parti mill-politika ta' stabbiltà fuq il-prezzijiet tal-gass mill-Gvern. Il-Gvern tul dawn it-3 snin ħadem biex il-prezzijiet tal-gass ukoll ikunu stabbli. Fl-istqarrija ntqal li permezz tal-politika ta' stabbiltà kemm il-familji u kif ukoll in-negozji qed ikollhom l-opportunità li jippjanaw u jqasmu l-ispiża tagħhom fuq medda ta' xhur. Dan b'kuntrarju għal dak li kien jiġri fi żmien gvernijiet tal-Partit Nazzjonalista, meta kull aħħar tax-xahar kien jinbidel kemm il-prezz tal-fuel u kif ukoll il-prezz tal-gass.